tara d-dinja ikkonsagrata lill-qalb tiegħek bla teba. Imqanqal minn din ix-xewqa tiegħek, illum qiegħed nixtieq f'riġlejk biex nikkonsagra ruħi kollni kemm jiena lilek. Nikkonsagralek qalbi, ħeġġiġa bl-imħabba l-aktar sinċira lejn ibnek Ġesu u lejn ħut il-bnedmin. Nikkonsagralek moħħi, erfa' l-ħsibijiet lejn is-sema pajjiżi u la tħallix li d-dellix tad-dinja u l-qerq tad-demonju jamxuli għajnejja u jnessuni il-wedid tal-mamudija tiegħi. Nikkonsagralek ħajti kollha, jiena tiegħek. Għamel minni apostlu ħabrieki fost dawk li tilfu t-triq tas-sewwa u li bidlu bietom qegħdin iweġġaw lill-ibnek Ġesu. O Marija, om l-aktar ħelwa u l-aktar ħanina, sejjaħ il-bnedmin kollha għal twemmin wieħed. Xejjen il-qawwa tad-demonju u ħares dejjem lill-Knisja imqazza talla. Birek lill-Papa u l-isqfijiet maqudin miegħu. Kabba l-lat ta' saċerdota qaddisa u żid fin-numru ta' dawk li jkunu lesti biex jikkonsagraw irwieħhom lilek, ġenerosità u mħabba l-aktar lejali u sinċira. Fl-aħħar nett nitolbok Madonna biex iżżomm taħt il-man tal-protezzjoni tiegħek kemm lili kif ukoll il-ħut il-bnedmin kollha. Ħalli wara li nkunu għexna ħajja konsagrata lilek jistħoqilna nagħmlu mewta tajba u nakkwistaw lena ta' dejjem ġewwa l-ġenna hekk ikun. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-melej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-melej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-melej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna tal-konsagrazzjoni, itlab għalina, ġuża mifsud, itlab għalina. Nkantaw issa flimkien l-innu xmara li jinsab f'numru 31 fuq il-kodba.
qabel li issa ser naqra siltiet minn messaġġ li ġuża mifsud kienet ħejjiet f'Novembru tal-1995. Ġuża qalet hekk: il-Madonna qalt li, binti, kemm mogħdija ta' żmien hawn fuq ix-xejn. Eluf kbar ta' nies jaħlu ħafna żmien fuq biċċa ballun jew fuq it-television. Għal dawn l-affarijiet dejjem ikollhom żmien. Imbagħad għall-mulej ma jkollhomx ħin. Iduru lejn il-mulej biex jitkellmu ħażin bih u jgħidu li m'għandhomx bżonn lill-mulej f'ħajjithom. Issa ħanajdilkom oħra. Bejn il-ġimgħa u s-sibt jiena kont qiegħda nagħmel meditazzjoni l-aktar kbira fuq Ġesu qiegħed ibati. U meta kont qed nagħmel din il-meditazzjoni, fejn rajt lil Ġesu bil-kuruna tax-xewk u bis-salib fuqu. Jien qedtlu: Ġesu, Ġesu, min inti għadek bix-xewk u bis-salib? Dan ħalliha lija issa. Ġesu qalli: inti għandek minn dak ix-xewk u għandek is-salib kbir fuqek. Binti, hawn ħafna li jridu jisalbuni mill-ġdid. Jinkurunawni bix-xewk. Dak il-materjal ħażin li għandhom fil-sienhom, li jitkellmu ħażin kontra l-passjoni u l-batijiet li batejt għalihom għal kulħadd. L-affarijiet li għajdu, qalbi farku wieli. Qabel ma ħadd il-passjoni, ħallejt lili nnifsi fl-Ewkaristija. Iżda dan il-misteru kbir li tani l-missier tiegħi qiegħed jiġi disprezzat. L-Ewkaristija qiegħda tiġi disprezzata b'kull mod u b'kull mezz ikraħ. Bħalma dejjem għamilt sa issa, għid dan lil dawk li jifmuk, lil dawk li għandhom rispett u mħabba lejn l-Ewkaristija, mhux biss f'Malta ma kull imkien. Uża lil kulħadd bħalma qed tagħmel bħal aħwa. Ġedded ħafna l-memorja tiegħek, żomm il-sinek nadif u eżaħt ħafna kliem sabiħ lejn missierna li qiegħed fis-sema u lejn dawk in-nies li qegħdin ibatu taħt il-kman ta' ħaddieħor li samruhom bit-tbatija, b'affarijiet violenti, bil-ġuħ, bil-għaġġ, mingħajr djar. Ħuti maħbubin, nirriflettu ħafna fuq l-imħabba talla, fuq l-imħabba tal-mulej Ġesu tal-Ewkaristija. Għaliex jiena nħossu ħafna u ħafna, u jekk intom tirriflettu ftit fuq Ġesu tal-Ewkaristija, għandkom tħossuh ukoll. Għax jiena ma nistix ngħid illi miegħi qiegħed jagħmel ħwejjeġ kbar il-mulej Ġesu. Ma kulħadd qed jagħmel affarijiet sbieħ il-mulej Ġesu. Imma dan kif tridu tħossu lil Ġesu, jekk lanqas għandkom ċans tgħidu Ġesu jiena nħobbok. Jiena rrid ngħidilkom ħbieb li Alla huwa mħabba, Alla huwa ħnina. Imbagħad x'ngħidu għall-mulej Ġesu fl-Ewkaristija. Ġesu tal-Ewkaristija huwa t-tama ta' ruħna, in-nifs ta' ħajjitna, huwa saħħitna, iż-żmien li fadlilna ngħixu fid-dinja. Għalija l-mulej Ġesu tal-Ewkaristija huwa ħajti. Meta nkun miegħu fit-qarbin imqaddes, inħoss li qalbi tkun se tinqasam. Ġesu tal-Ewkaristija huwa mħabba ħniena infinit. Ma nistax infisser ruħi fl-Ewkaristija. Imbagħad xi ngħidu għall-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu huwa l-qawwa tal-fidi, il-qawwa tat-tama. Wara Stantissima Trinità tiġi l-Madonna. Il-Madonna tant hija kbira, ġabet ilna fid-dinja lill-mulej Ġesu. Il-Madonna hija l-om tenera tagħna, hija om ħanina, om qawwija, om li tifhimna, om li tgħadirna. Nitolbu u nisru biex Alla l-missier flimkien ma' ibnu Ġesu, kemm fil-glorja tiegħu fis-sema u kemm fit-tabernakli tad-dinja, flimkien ma' l-imħabba divina tal-Ispirtu Santu u l-Għażiż Omna Marija Santissima, flimkien ma' l-imqaddes Arus tagħha San Ġusepp, jagħtuna l-barka tas-sema biex traxxax fuqna nida ta' mħabba, ta' slim u ta' paċi għalina l-Maltin u għad-dinja kollha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Illum il-qari mill-iskrittura se nieħdu mill-Evanġelu ta' San Ġwan bit-titolu Ġesu huwa t-triq għalant il-missier.
tħallux qalbkom titħawwad, emnu falla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom. Sejjer inħejjilkom fejn toqogħdu u meta mmur inħejjilkom post u meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex neħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U triq għal post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu, mulej, aħna ma nafux fejn insejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu. Jiena hu t-triq u l-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku qaraftu lili, kontu tarfu ukoll il-missieri. Min issa il-qudiem tarfuh, anzi, diġà rajtuh. Qallu Filippu, mela urina il-missier u tkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb, ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma rafnix, min ra lili ra lill-missieri. Kif tgħidli urina il-missier. Ma temminx li jien fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda il-missier jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jien fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. U akbar minnhom qed jagħmel, għax jiena sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha. Hija silta verament interessanti, verament fiha x'taħseb verament profonda. Din li għalinna San Ġwan. U għalik jgħidina tħallux qalbkom titħawwad. Għax mhux faċli tifhem kif il-missier etern u fl-iben li hu Ġesu u kif l-iben u fil-missier. Ma Ġesu jaċċertana li dan huwa possibbli. U l-mirakli kbar li Ġesu għamel huma prova li dan huwa possibbli. Il-bniedem ta' daru tal-lum huwa l-istess. Nitkellmu fuq iż-żminijiet tal-lum. X'ma titħawwadx illum. Il-qalb u l-moħħ ukoll. Għax minn kollox hawn biex jufridna minn Alla. Nħarsu madwarna u naraw il-ġrajiet ta' madwarna juruna dawn l-affarijiet. Ma ssib imkien ħafna affarijiet la l-Alla, la l-missier u l-ħadd tista' tgħid. X'ma titħawwadx illum. U jgħidilna wkoll li jien u t-triq, il-verità u l-ħajja. Kemm insibu llum jgħidilna din il-verità, din tridu temnu, dawn huma l-prinċipji, aħna fuq dawn nimxu, fuq dawn il-prinċipji, u rridu l-kulħadd jifhimhom għax dawn huma l-affarijiet. U verità fihom ma ssib xejn. U Ġesu jibqa' jgħidilna li hu t-triq u l-verità u l-ħajja. Jgħidilna wkoll emnuni jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba l-opri stess. Kemm smajna l-opri li jagħmel Ġesu, il-mirakli kbar li jagħmel. Għajjem il-mejtin, mexa fuq l-ilma. U llum disgrazzjatament issib min jgħidlek u dawk u dik u min jaf. Kulħadd jipprova jsib oġġezzjoni biex jemmen b'Ġesu.
Illum l-affarijiet hekk saru. Kulħadd irid jew jmiżbideħ u jara bajnejh. Kważi kważi llum meġġixin iktar isibuh bħala xi ħaġa kbira u tajba milli l-mirakli ta' Ġesu. Għalhekk jridu naqraw u nifhmu dawn is-siltiet mill-Bibbja. Dawn is-siltiet ta' San Ġwan mod speċjali illi jurina verament il-kobor ta' Alla, il-qawwa ta' Ġesu. U ma rridux niddubitaw u meta nemmnu verament u nidħlu fil-profond tal-misteri, fil-profond tal-rakkonti tal-Iskrittura u poġġu qalbna hemmhekk verament nibdew nifhmu ftit minn dak li rrid jgħidilna Ġesu. Imma l-Ġesu min ifittxu jisibu, min ifittxu iħossu, min jitolbu il-mulej jersaq viċin tiegħu u jammar fih u jgħinu. U għalhekk qalilna għattu tagħmlu affarijiet ikbar minn daw li għamilt jiena. Għaliex? Għax meta temmen f'Ġesu u titlob, inti qed titlob l-Ġesu li hu fil-missier. U l-missier li jista' kollox jagħmel dak li inti titolbu jekk ikun verament il-volontà tal-missier. Għalhekk ma naqtawx qalbna. Naddu minn ħafna problemi, naddu minn ħafna affarijiet kbar li jdejquna u jorbtuna u ħafna drabi naqtaw qalbna. Ma rridux naqtaw qalbna. Niftakru f'dawn il-kliem ta' Ġesu u nemmnu verament li Ġesu u l-missier huma ħaġa waħda u nitolbuh bil-profondità tal-fidi. U taraw kif il-mulej jista' jagħmel ħwejjeġ kbar magħna illum ukoll. Smajna ftit ilu Silvana taqra dak li qaltilna Ġuża fuq Ġesu tal-Ewkaristija. Ġuża niftakara kienet toxa titkellem fuq Ġesu tal-Ewkaristija. Għaw xi ħadd naħseb hawnhekk ukoll li jiftakar il-Ġuża u jiftakar dan il-kliem ta' Ġuża li kienet meta titkellem tiklim ħabba kbira f'qalba u turik li qed verament ħoss dak li qed tgħid. Mbagħad insibu il-min ikasbar l-Ewkaristija. L-Ewkaristija hija Alla nnifsu. Huwa Ġesu illi miet għalina u ta' ġismu għalina. Ejjew nitolbu għal dawn in-nies li tant ikasbru l-isem qaddis ta' Ġesu, tal-Madonna u tal-Qaddisin. Kien hawn persuna li kienet tidaj ħafna u bil-grazzja tal-Alla u l-interċessjoni tal-Madonna din il-persuna konvertiet u waqfet minn dan id-dam. U ridet illi tagħmel qampina hawnhekk ħalli bid-daqta din qampina tagħti glorja u tifħir lill-Alla u tpatti għal dan id-dam. U Ġuża kienet qaltilna li kienet talbet il-Madonna u l-Madonna qaltilha li trid din il-qampina nagħmlu hawnhekk ħalli tibqa' bħala tifkira għal dejjem u biex bija nagħtu tifkiru glorja lill-Alla u mpattu għadda. Għalhekk nistidinkom biex tqumu bil-wieqfa ħalli intoqqu dawn il-5 tokki li qaltilna Ġuża 3 tokki b'rispetti 3 persuni tas-Santissima Trinità, tokk oħra għall-Madonna u tokk oħra għal San Giuseppe u l-Qaddisin kollha. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Natu tifħir lill-Madonna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
San Giuseppe ta' qalb safja. Għaddisin kolla ta' sema. Tolbu għalina. San sejjaħ il-dawk illi se għandu tifir il-mulej biex iġu hawnhekk ħalli inkomplu nfaħru il-mulej. Ruħna t-xanna għal-mulej u fiħt il-sab li għanna ta' qalbna. Għatolbu. Aħna nfaħru mulej. Mulej, inti lajn ta' kull dusija. Is-sema u l-art huma mimlija bil-kobor tiegħek. Nitolbu. Aħna nfaħru mulej. Kull ħin u kull waqt kun jiffaħħar u adorat li semmanċiet tal-Islam. Aħna nfaħru mulej. Il-mulej u r-raj tiegħi u xejn ma jonqosni. Nitolbu. Aħna nfaħru Faħruk mulej. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej għal min jafda fik. Nitolbu. Aħna nfaħruk mulej. Gloria lill-Missier, lill-Liben u l-Ispiritu Kif Santu. kim il-bidu bissab dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammin. Sa jikomplu natu tifir il-mulej, nkantaw u ruħi tfur. Sibuha fuq l-aħħar paġna. Poġġu bil-qeda ħalli nagħtikom xi avviżi. Il-laqat li jmiss huma fil-15 ta' April fil-5:30 u mbagħad fis-6 ta' Mejju illi tkun fis-6 ta' flaxija. Dakinhar jaħbad 32 sena minn meta ġuża mifsud tellat l-istatwa tal-Madonna hawnhekk. Fil-fatt il-laqgħa tibda fis-6 pellegrinaġġ minn tarf it-triq il-qadima nitlgħu ngħidu Rożarju, però minn ma jkunx jiflaħ jitla' bil-pellegrinaġġ hawnhekk xorta ikun hawn Rożarju. Għandna wkoll leħen il-Girgenti ta' April ġdid u posters ta' Mejju. Nfakkar ukoll jekk hawn xi ħadd li jixtieq li jagħmel il-konsagrazzjoni tal-familja sabiex jagħtini d-dettalji tiegħu waqt il-laqgħa ta' Mejju ssir l-att tal-konsagrazzjoni. U jekk forsi hawn min għadu mhux membru ta' dan il-movement jista' jieħu formola mill-kamra u aħna nibatulu t-tessera bil-posta. Nfakkar ukoll li nhar il-ġimgħa li ġej fis-6 ta' filgħaxija se jkun hawn qudies hawnhekk. Ser qaddes Father Charles Tabone, aktar ma nkunu aktar nagħtu glorja flimkien lill-mulej. Nfakkar nhar il-ġimgħa li ġej fis-6 ta' filgħaxija. Sa ngħidu din it-talba li kienet għamlet ġuża li bija nfaħru lill-mulej għad-tbatija li bata għalina. Mulej Ġesu, għamel li d-dinja tapprezza id-tbatijiet li batejt għalina matul il-passjoni u l-maħfra li minn fuq is-salib. Tlabt lill-missier għalija għal dawk li salbuk u għad-dinja kollha. Twajjeb Mulej Ġesu, nirringrazzjawk għal dik l-ikla qaddisa li għamilt mal-apostli meta ħallejtilna lilek innifsek fl-Ewkaristija. Enna Mulej Ġesu
biex inkabru d-devozzjoni tagħna lejn it-tbatija tiegħek u lejk fl-Ewkaristija. Ħalli impattu għad-disprezz li qed tirċievi għax kull min ma jemminx fik mhux japprezza dak li għamilt għall-fidwa tagħna. Amen. Insibu numru 47 u 48 minn fuq il-kodba u flimkien ngħidu it-talba il-San Giuseppe u l-San Michel. Qaddes Giuseppi, fil-hemm li fih ninsabu, lejk nirrikorru u b'tama kbira insejħu l-patronċinju tiegħek, wara l-patronċinju tal-arusa imqazza tiegħek. Mela fġieħ dik ir-rabta għażiża ta' mħabba li bija kont marbut max-xebba bla teba Alla. U fġieħ dik l-imħabba ta' missier li bija ħabbejt li tfajjel Ġesu, li tolbuk li tħares ħarsa ħelwa lejn il-wirt għażiż li Ġesu Kristu rebaħ b'demmu u bis-seta u bil-għajnuna tiegħek tidħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif inti, o Giuseppi, kont taħseb din l-art għall-familja divina u tħarisa. Hekk ukoll fuq ħsieb tal-familja maħtura ta' Ġesu Kristu. Eqret minn ġonofsna u missier ħanin din il-pesta terruru ta' ħażen li qegħdin imardu d-dinja. Jaqaf magħna mismewwiet din il-gwerra li għandna mal-qawwa tad-dlamijiet u protettur qawwi tagħna. U kif darba ħlist mill-mewt lill-bambin Ġesu, hekk issa ddefendi l-Knisja mqazza talla mit-tnassis tal-edowa u minn kull hemm. Xerred dejjem fuq kull wieħed minna l-patronċinju tiegħek sabiex bl-eżempju bil-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, nagħmlu mewta tajba u naqalgħu lejna ta' dejjem ġewwa l-ġenna. Amen. Talba li San Michel. San Michel Arkanġlu idħol għalina fit-taħlida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa possibilitajiet tas-sema. Itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Bekk wasalna fit-twiem ta' din l-laqgħa tal-lum. Infakkarkom biex titolbu għall-Fader ħalli kun jista' jibda jiġi hawnhekk għaliex ilu ħafna ma jiġi hawnhekk. Nitolbu ħafna lih ħalli il-mulejti is-saħħa u l-għajnuna ħalli jkun jista' jkompli jiġi hawnhekk. U għalhekk nitolbu issa il-barka tagħna. Nirrispondu ammen wara kull tarba. Nitolbu l-mulej ħalli nibarikna, iħarisna minn kull deni, jixħed il-tija ta' wiċċu fuqna u jurina ħnina. Amen. Iħares il-mulej lejna bimħabba, jatina slim u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Il-mulej barikna, isem tal-missier, tal-Iben, tal-Spiritu Santu. Amen. Nfaħħar Ġesu Kristu, nawguralkom il-kumplament ta' lejt għaddis u jalla l-ferħ ta' Kristu r-xox tikum magħna is-sena kollha. Madonna tal-konsagrazzjoni itla panina, ġuża mifsud itla panina.